Merħba. Waslet fest oħra u l-Kazin Sant'Alina banda Duke of Connezzone jilqawkom għal 149 darba f'din il-pjazza ewlenija biex insellmu flimkien lill-patruna tagħna Sant'Alina. Din is-sena is-soċjetà tagħna tinsab fuq l-għadba tal-150 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Mument storiku għal din l-ewwel soċjetà mużikali f'Birkirkara li sa mill-1865 sawret storja ta' poplu. Waqfet il-mużika ġo Raħalna. Bdiet il-festja d'onur il-patruna tagħna. U kibret fil-suċċessi sabiex kisbet ir-rispett u l-istima f'pajjiżna u anki barra minn xtutna. Din is-sena wkoll nilqgħuk fostna, Għażiża Elena, Omm il-Karkariżi, biżbuħija unika tiegħek illum aktar minn qatt qabel. Bl-interventi li sar fuq din l-opra kbira ta' arti li Malta kollha tammira, ikollna xorti naraw f'dawn il-ġranet il-ġmiel ta' din il-vara majestuża ifawwar it-toroq tagħna. U aħna l-ewwel soċjetà ġewwa Raħalna bir-raġun nissejħu Elenjani per eċċellenza. Iva, m'hemmx kelma aħjar li tista' tiġbor fiha il-ħsieb wara l-ħidma tal-Kazin tagħna. Għax aħna bil-fatti u mhux bil-paroli, sa mill-bidunet ħdimna biex infakruk, niċċelebrawk tul is-snin, qalbna mħeġġa għalik u patruna tagħna. Elenjani, ewlenin, kapaċità, oriġinalità, serjetà. Dawn huma l-aġġettivi li ddistinguna f'Birkirkara. Ewlenin, u tistaqsuna għalfejn. Għax fuq kollox, din is-soċjetà tibqa' l-pjoniera f'Birkirkara fl-arti tal-mużika. F'dan is-seklu u nofs dejjem għarfet kattar it-talent fl-allievi tagħha u r-riżultati jitkellmu waħedhom. Banda glorjuża, rispettata ma' Malta kollha, li laqgħet fiha l-aqwa surmastrijiet f'pajjiżna. Bir-raġun aħna daqstant gburinux. Din is-soċjetà tħaddam fiha membri u partitarji b'qalb kbira li għandhom f'demmhom dan il-Kazin. Kazin li nqisuh it-tieni dar naturali tagħna. Kumitati u sottokumitati jaħdmu maqudin flimkien. Sena sħiħa jorganizzaw attivitajiet diversi li jibqgħu jżommu din is-soċjetà ħajja u attiva. When your heart stops and there's no more sound. Fakkarni ftit, semmejt il-kelma kapaċi l-ewwel. Iva da żgur, il-kapaċità mhux fil-mużika biss tafx. Kapaċi għax talama mżejna b'talent, arti u rieda biex il-proġetti li jippjanaw jistgħu jitwettqu.
Din is-soċjetà ma' Malta kollha magħrufa għall-armar grandjuż li jġib miegħu lejra ta' kulħadd u li fil-jiem tal-festa iżejnu t-torq ewlenin ta' raħalna. U dan kollu ma seta' qatt tiseħħ jekk mhux bil-ħidma kontinwa tal-ewwel kumitat żgħażagħ f'Birkirkara li għal dawn l-aħħar 24 sena ħolqu opra wara l-oħra fl-armar u s-sorpriżi mill-aktar oriġinali. Għax mill-għada stess tal-festa, il-ħidma f'din is-soċjetà tkompli bla waqfien, fejn katina waħda inxamru il-kmiem minflok noqogħdu nħarsu u nibdew inwettqu l-idejat tagħna fil-prattika sabiex fil-jiem tal-festa niċċelebraw kif jixraq. Imma tal-għama ma joqodux bikwietom. Ta' kull sena dejjem jaraw x'se jivvintaw. U din is-sena xejn anqas, proġetti ġodda u tkomplija ta' oħrajn. Imma nibdew pass pass. Kienet deċiżjoni tal-Kumitat Żgħażagħ li jirrestawra l-istatwa ta' Kostantinu l-Kbir. Din l-istatwa saret fl-1986, għalhekk peress li għadda naqas minn mhux ħażin, kien jeħtieġ li jsir restawr intensiv fuq. Ix-xogħol tiegħi kien ikkonsisti f'tixkatlar fuq din l-istatwa, restawr ta' idejn u s-saqajn u swaba u t-tpoġġija tal-lasta skont id-disin oriġinali tal-istatwa. Wara li kienet l-esta t-tiswija bdejna nagħtu iż-żaba lill-istatwa ta' Kostantinu u taż-Żiemel, kif ukoll beda l-proċess tal-induratura, kif ukoll bdejna naraw x'għandu bżonn bħal l-abarda mal-lasta l-ġmiemen u affarijiet oħrajn li ħajatu d-dera li għandu llum. Imma kif jixraq it-tfal tal-għama meta jidħlu għal proġett iriduh komplut. U għalhekk illum nistgħu nammiraw it-talent ta' dawn iż-żgħażagħ fir-restawru mill-ġdid tal-pedestalli ta' Kostantinu u Santalina. L-ewwel proċess kien jinvolvi it-tqaxxir tal-pedestalli. Imbagħad ingħata l-undercoat biex kun jista' jibda l-proċess tal-irħamar, saru wkoll xi modifiki fil-pedestal ta' Santa Elena u anki ġew introdotti xi disinji ġodda, sadattant beda l-proċess tal-induratura fuq dawn id-disinji, tajjeb li ngħidu li dan ix-xogħol għandu jkun lessa l-festa tas-sena li ġejja. Irħamar u induratura ta' kwalità li ma bħala. U bċertu gburija ngħidu, dan kollu sar mill-idej infushom tal-membri u l-partitari tal-għama. Mingħajr ma ninsew il-manutenzjoni fuq l-armar ta' soċjetà, il-ħidma fuq il-planċier u t-tkomplija tal-isfumar fuq il-pavaljuni meravilja ta' Triq il-Wied. U bil-raġun li wara tant sagrifiċċji inkunu qegħdin nistennew bil-ħerqa il-ġranet tal-festa ħangawdu flimkien il-frott ta' sena ħidma sabiex tal-għama bil-kulur ħamrani tagħna inkomplu niddominaw f'Birkirkara. Imma l-ħidma tagħna ma tiqafx. Għax iva, aħna nħossuna fid-dmir li nkomplu nibnu fuq il-patrimonju kbir li ħallewlna mis-sirietna.
Proġetti kbar għandna jistennewna bħat komplija tal-fażi li jmiss fil-kostruzzjoni tas-sede tas-soċjetà u l-planċir li għad ikun ġawra ġewwa Roħalna. Tassew jixraqux veru. Niċċelebraw bil-kbir il-150 anniversarju ta' dan l-ewwel każin f'Birkirkara, il-Banet Karkariżi. Dejjem bil-barka tiegħek Aziza patruna tagħna Santalina, illi taħt il-ħarsa ħelwa tiegħek tatina il-kuraġġ u d-determinazzjoni inkomplu naħdmu biex niċċelebrawk, infaħruk u għalhekk bajta waħda ngħidu. Viva Santalina! Viva il-Banet Karkariżi! Il-festa tajba!